Fl-aħħar jiem it-toroq ewlenin fir-Rabat ħadu xejra mhux tas-soltu wara li l-komunità Pawlina naxxet bosta ħwejjeġ li rnexxielha toħroġ minn għexieren ta' gwardarobbi ta' rabtin li kienu ilhom is-snin ma jaraw id-dawl tax-xemx. Dan bħala parti mill-attività Napolja li se tittellab bejn il-ġimgħa u s-sibt li għandha tqarreb il-kultura Maltija ma' dik Naplitana. Kien Ċikluna wieħed mill-organizzaturi qal li apparti li kell it-tsuntiru triq ewlenija tar-Rabat iżżejnu biħwejjeġ minn xurin f'nofs ta' triq hekk kif isir f'Napli. Żied li bħal kull attività oħra ma naqsitx ukoll il-kontroversja. Kien hemm min faħħarna, min kritikana, kien hemm min oġbietu, min m'oġbietux, però l-iskop huwa li bħalma jagħmlu Napli minħabba l-ambjent, l-istil ta' djar li għandhom, il-ħwejjeġ tagħhom joxruhom barra. U allura aħna minna l-appell tagħna nies ġabulna wkoll il-ħwejjeġ u għamilna bħalhom bħalma jagħmlu n-Naplitani. Fl-aħħar jiem diversi Naplitani waslu f'Malta biex f'dan l-ambjent tipiku Naplitan idewqu lil Maltin li kell tipiku tagħhom fosthom l-aġin, il-pizza u t-salzett. Fost l-attrazzjonijiet ewlenin fuq it-tsuntir tal-Knisja Parrokjali se jkun hemm 4 fran tal-ħatab li se jsajru l-pizza tipika Naplitana minn Enrico Maurizio, żewġ pizzara Naplitani ta' ħila kbira. Huma don kif kissru rekord ta' aktar minn 10,000 pizza f'maratona ta' 16 sija u li rikonoxxuta bħala wirdinijiet tal-UNESCO. Quindi questa nostra presenza qui a Malta ha un doppio valore, sia come pizzaioli, ma sia anche come ambasciatori della pizza nel mondo. Iżda parti il-pizza Naplitana f'din l-attività mistenni jkun hemm iżjed ikel tipiku ta' din il-belt fin-naħat isfel tal-Italja kif jgħid il-kap tal-iskola tat-tissir Naplitana Luigi Schioppi. Portare sia i nostri prodotti e i nostri ragazzi a Malta, ma sia per chiedere di un gemellaggio e quindi di venire anche i ragazzi maltesi a conoscere la nostra terra e i prodotti della nostra terra. L-ispettaklu se jkun mifrux ukoll fil-pjazza prinċipali ta' Rabat u se jiġi offrut servizz ta' park and ride minn taħt l-imdina għal min se jżur ir-Rabat fit-tmiem il-ġimgħa.